L-istaġun tat-ton daqt jasal fi tmiemu. Din is-sena nqabad aktar ton mis-sena l-oħra u issa kważi nqabad it-ton kollu li kellu jinqabad għal din is-sena skont il-kwota moħruġa mill-Unjoni Ewropea. Il-kwota għal din is-sena kienet ta' 160 tunnellata ta' ton. Fil-fatt sal-lum inqabdu 154 tunnellata. Għal daqstant, jidher li din is-sena nqabad aktar ton mis-sena 2012 b'differenza ta' 17 tunnellata, hekk kif is-sena l-oħra inqabdu 137 tunnellata għalkemm il-kwota kienet ta' 154 tunnellata. Dan ifisser li fil-waqt li s-sena li għaddiet il-qabda tat-ton kienet ta' 89%, din is-sena il-qabda hija ta' 96%. Din is-sena ħarġu jistadu 22 bastiment artiġjanali tat-ton. Il-maġġoranza kienu sajjieda li jistadu bil-konzijiet tas-sunnara u magħhom kien hemm ukoll persejler li jistad bix-xibka. Jirriżulta li l-persejler qabad 66 tunnellata li tlaħħaq 43% mill-qabda totali tat-ton għal din is-sena. Iżda appena l-persejler laħaq il-kwota li kienet allokata lilu, id-Dipartiment tas-Sajd waqfuh milli jkompli jistada t-ton skont ir-regolamenti stabbiliti. Intant, is-sena l-oħra ħarġu jistadu 30 bastiment artiġjanali u ma kienx hemm persejler. One News tkellem ma' wieħed mis-sajjieda Maltin dwar l-istaġun tat-ton. Sena kien staġun għanajt mill-laqwa li kien għax fil-fatt il-kwota tant inqabdet malaj li kulħadd tibda taġġa spiċċa t-ton. Fil-fatt it-ton kien ħana normali ġili ġabbidna l-istaġun kollu. Però il-kwota ma kienx kbira u t-ton kiena kwantità kbira iżgħet mis-soltu. Waqt li s-sajjieda jkomplu jirsistu biex kemm jista' jkun ikabru l-qabda tagħhom anke jekk ristretti bl-impożizzjoni tal-kwota, żgur li l-konsumatur Malti u dak barrani ikun qed jistenna biex igawdi wkoll mill-qabda tat-ton.